Provajt niqaf nieħu id-droga imma mar nexxielix. Bl-akbar weġa tiegħi tkun ma stajtx inkun missier għal ibni ta' ftit xhur. Tħadd fi sqaq mudlamu tal-biża' li ma stajtx noħroġ minnu. Klimrajn Barbara tar xinis ta' 30 sena li fleta żagħżugħa ta' 18-il sena mess għall-ewwel darba mal-vizzju erriedi tad-droga. Moment li fi kliemu farku mentalment u fiżikament. Kelli 18 sena, ifhem ta' 18 sena ta' fint telbek il-kurzità, tipprova u hekk u jiena ta' tifel li kont ħan ipprova. Sewwa, ifhem ma kontx naf li ma triq dieħel, sewwa. U mod isek ma' żmien tibda żid, insertajt bħalma jgħaddi kulħadd fi żmien ieqbes u sibta bħala l-ħarba tiegħi. Dejjem dej, nipprova nieqaf. Ma nistax nieqaf, kelli t-tifel. Tipo, bdejt it-tifel vera kien għadu żgħir, jiġifieri l-ewwel sena tiegħu ma nistax noqgħod miegħu għax kont noqgħod il-bogħod minnu, kont twejġgħani ħafna dik li ma nistax inkun bħala missier u dat-tifel tiegħu mingħajr missier. F'dawn iż-żminijiet xejn sbieħ li saħansitra wasluh biex jaqaf depressjoni u jqattal jieli fit-triq il-bogħod mill-wens tal-familja fid-dar, f'moħrajn dejjem kien iberra nilħsieb li jtemm ħajtu. Meta kont qiegħed fi żmien ikrah kont nara dlam biss, nħoqgħa tanqum fil-għodu. Suwiċidju kien hemm għaddej minn moħħi ta' kuljum, qed tifhem, ġifieri kienet jibsa ħafna, ġifieri mhux biex toħroġ minna, min għaddej minna jaf xi ġifieri, min għandu familjari għaddej minna jafu xi ġifieri, jibsa ħafna, jibsa mhux kemm tgħid taqbad tieqaf. Iżda darba fost l-oħrajn bħal donnu raġġ ta' dawl feċ minn ritratt ta' ibnu. Moment li l-rajn ġabu konxju li għandu bżonn jinbidel u immedjatament imur u jfittex lajnuna. Kien hemm żminijiet li qtajt kważi qalbi minn kollox. Ma tinserta moment li ifhem ritratt ta' tifel inspirani ħafna, kont qed xi ħaġa rid nagħmel dat tifel ma jxaqlux li ma jkunx. Grazzi għal program fl-Oasi ta' Għawdex, rajin illum il-ġurnata huwa persuna kompletament differenti. Il-bogħod mill-fizzju ta' droga, persuna nadifa li jista' jkun missier għal ibnu. Illum jiena noħroġ ngħix ħajja normali, problemi għandi bħal kulħadd, jiġifieri la nuża, la nixrob, s'issa l-grazzja tal-Alla mhix jien fi triq il-qudiem, ma ngergirx. Jiġifieri l-ħajja sabiħa mingħajr dawk l-affarijiet. Iżda minar lajnuna kieku rajin ma wasalx fejn kellu jasal. Sab nies li jenuħu ispirawh fosthom Clifford Galia li wkoll għamel programm ta' riabilitazzjoni fl-Oasi u anke tabib Jan Kirkop. Min qed ibati minn m'hemmx għalfej drogi biss, min qed jettaħ xi vizzju għandu problemi mentali fiċċu lajnuna u tiddejqux. Kolko turu kemm intom vera kuriġjużi meta tfittxu lajnuna ta'. Lajnuna sabiħa meta toħodha. Ħallejna li Ryan sodisfattu kburi li jeleb il-fizzju ta' droga u bitbissima fuq fommu għalli għax sab lajnuna issa għandu moħħu mistrieħ li se jara li l-ibnu jikber futur sabiħ qudiemu.